Aziz għadu tan-natura, jiena difensura tan-natura u qatt minti se twaqqafni mill-isplenduri sal-iċken dettalji. Il-ħemda ta' wara nofsinhar, l-ikliet fil-beraħ, il-goss tal-hawn, il-mixji twal. L-aħbar qed tinxteret, inti sur għadu tan-natura, dan kollu trid tattakkah. Imma ta' fint, sur għadu tan-natura, jien difensura tan-natura u naħseb l-istampa sħiħa anke l-iċken ħlejja jiswew u li dan kollu u ta' wliedna wkoll. Għaliex din in-natura tiegħi, din in-natura tagħna, din in-natura tiegħek. Ejjew il-koll minn issa nagħtu semna, jekk inkunu ħafna leħinna jagħmel ħoss, iġbed l-attenzjoni tal-mexxejja tal-Ewropa.